Number one. ايوه San Paul, serve Cristo. San Paul, Dia Lucia. San Paul, Said Kalewi. Twee, ja.
huwa nofs. Nsellem ukoll il-komunità tal-anzjani residenti ġewwa Villa Messina, kif ukoll insellem lis-sisters ta' faċċata, Sisters of St. Joseph tal-tagħkom għall-parroċċja tagħna, u lilkom ukoll eżis parroċċjani illi ġbarna hawnhekk biħġarna llum dalgħodu għal tal-pellegrinaġġ storiku tal-250 sena mill-miġġja tal-fara tal-Apostlu Missina San Pawl. Ejjew issa hawnhekk ngħadduha lis-sar tagħna. Temnu intom falla l-missier li jista' kollox illi ħala is-sema u l-art. Temnu intom f'Ġesu Kristu ibnu l-waħdini u sidna li twilet minn Marija Verġni, għata u midu difnuħ, għam minn bejluwiet u jiet fil-lemin tal-missier. Temnu fl-Ispiritu Santu, fil-Knisja Mqazza Kattolika, fil-xirka tal-Qaddisin, fil-maħfra tad-nubiet, fil-qawma mill-imwiet u fil-ħajja ta' dejjem. L-aħwa din il-fidi tagħna, din il-fidi tal-Knisja li aħna niftaħu l-nisqarru Ġesu. Take it.
Waqt li San Pawl, possibbli ħeġġa, intlaħat il-martirju għal Muhammad tal-Kristus. Edna drabu jina din is-sieħa tama blanir imħabba tħeġġeġ lejn il-mulej ħalli aħna wkoll nkunu nistgħu miegħek nisqarbu. Ngħix imma mhux jien, iżda Kristu jgħix fija. Ejna ħalli fuq l-eżempju tiegħek insiru apposti aħna wkoll, ħalli nservu l-Knisja b'kuxjenza safja, ħalli nsiru xhieda tal-verità u tas-sħuħija tagħha, f'nofs it-tlamijiet li jsaltnu madwarna, miegħek infaħru lill-Alla l-Missier, lilu l-glorja fi Kristu fil-Knisja tiegħu. Illi ħejjiet il-momenti ta' kalmalina, forsi jistgħu nefsu iżjed, anka Bernerico, forsi nistakwa wkoll, jiddu ġofhom. Ejjew niċċaqlu Hija l-imħabba qawwija lejn id-devoti tiegħu. Għalhekk nitolbuh lil San Pawl għall-konversjoni tal-imtedin, għall-ġabra ta' dawn li ħarġu mill-Knisja, għall-perseveranza fil-ġid, għall-tixrik tal-Vanġelu Muqaddes, għall-opri missjonarji kollha, għall-vokazzjonijiet missjonarji, u għal dan l-Istitut tal-Missjoni tal-MSSP, li hija taħt il-patroċinju tiegħu. Ukoll li nsammaw fil-konverzjoni tiegħu bħala l-patrum tas-soċjetà. Nafda fideh il-missjonarji kollha kemm f'Malta, kemm f'din id-dar, kemm fil-pajjiżi tal-missjoni f'dan il-jum għażiż ta' tifkira, ta' solennità, ta' ċelebrazzjoni, nitolbu għall-missjonarji kollha tagħna u nitolbu jkompli kbirek u jseddaq dejjem il-parroċċa li fih ukoll trawme kibret is-soċjetà missjonarja tagħna, il-parroċċja tal-Rabat. Grazzi minn qalbi lil kulħadd. Viva San Pawl! Naħas Superjoni ringrazzjah il-Fader Feki bismu lilu u l-soċjetà kollha għall-kooperazzjoni kbira li dejjem jagħtu magħna fil-ħidma parrokjali tagħna, dejjem preżenti magħna u dejjem ikomplu dik il-ħeġġa sabiħa ta' San Pawl jentużjasmawna biex inkomplu naqdu l-Kristu fil-parroċċja tagħna. Grazzi mill-qalbi entrajnu dak u l-babbi li berikom. Thank you. Agur.
taqtaq mal-Kristu bid-dem. Imma daw l-intixed biex jitkebbes ma jittifu l-art bla jiddem. Il-madejn leħeġ martirju biex ixxerret l-erfoliti. Itmexxina Pawlu Mattes waqt is-sija ta' taqdiem.
jimxi f'kull sens. Grazzi lil ħadd kollha l-antifona u nirċievu l-barka sagramentali u bat wara l-barka jkollna l-grupp jisa ta' nofsinhar. Jekk nagħmlu fl-kien l-antifona bil-qalb.
sua selezione Sancte Paule Apostole. Oremus, eis qui multitudine gentium beati Paule Apostoli predicazione docum Christi, dar nobis quesimus, ut cuius natalitiam colimus, eius adopte patrocinia sentiamus, per Christum Dominum nostrum. Amen. Sto a corteina, al barco sacramentale. Straordinario per il tassew storiku tal-250 sena li kien tassew dinjitus kif jixraq tassew lill-parroċċa tagħna. Issa se nibdew l-qudisa tal-ofsinhar, serħu raskom se nagħmel mhux se nagħmel frika. Ġifieri mhux sandu ħafna, ġifieri min għadu ma sbax il-qudisi u dawn tal-ofsinhar ħadd tkun illum mingħajr kif smajna nirġgħu biżżejjed fuq saħħa. Grazzi lil kulħadd.